Viktor Buġeja, familtu l-familja ta' martu ilhom jaħdmu ċuħ ir-raba u jiżiraw is-siġar fl-eliq tagħhom limiti ta' Rabat għal iżjed minn seklu. Jistqali dan ix-xogħol mhuwiex faċli minħabba sfidi marbuta mal-agrikoltura pa' tibdil fil-klima li qed jikkomprometti riżorsi ta' irrigazzjoni. Għax hawnhekk m'għandniex ilma ħna, allura naqra diffiċli biex insaqqu da s-siġar aħna għandna xi 105 siġrijiet hawn iridu nġibu l-ilma nixtru l-ilma bil-bowser. Viktor u familtu huma l-benefiċjarji ta' proġett pilota marbut mal-agroforestija li ser ikun żviluppat fi skema ta' għajnuna tal-Gvern il-bdiewa tal-art bilan li jintegraw is-siġar mal-agrikoltura. Għalli minkejja hawn kompetizzjoni ħarxa minn prodotti agrikoli importati, xorta jemmen fil-potenzjal tal-bidja fil-Gżer Maltin li tissupera l-ostakli u li tkompli tevolvi. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Bidja Anton Refalo qal li l-iskema tippromovi sostenibilità u tikkontribwixxi għat tnaqqis tal-emissjonijiet, għas-sekwestru tal-karbonju, għall-konservazzjoni tal-biodiversità u għal titjib fil-kwalità tal-ħamrija, tal-arja u tal-ilma. Dawn l-elementi qal ikomplu jikkumplementaw ukoll l-element estetiku li saħħaħ bid-dera tas-siġar. Dan il-proġett għandek fih aspett ambjentali qawwi, fejn għandek ukoll aspett ta' saħħa, fejn is-siġar huma l-ossiġenu tal-bniedem. Għandek ukoll l-aspett ekonomiku fejn l-bdiewa tagħna qegħdin iżidilhom l-introjtu permezz tas-siġar u finalment ukoll qegħdin aħna insaħħu il-katina tal-ikel. Id-direttriċi tal-ARPA Luisa Formosa qalet li l-budget tal-iskema jammonta l 600,000 euro u dawk eliġibbli jistgħu jibbenefikaw minn pagament dirett sa massimu ta' 8,000 euro għal kull beneficjarju. Spjegat li d-densità ta' tħawwila l-iskema li hija miftuħa l-bdiewa Maltin u Għawċin għandha tkun ta' 45 siġra l kull tomna.